Wara l-inawgurazzjoni tal-Interconnector il-ħamis assistejna d-diskors tal-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi fraħal ġdid. Iżda żjara ta' Renzi fir-raba' distrett mhix l-unika waħda minn Prim Ministru Taljan. Fil-fatt tefa' ta' ġebla bot propju fit-triq il-kbira f'Ħal Tarxin kien għex għal xi żmien Francesco Crispi, l-ewwel Prim Ministru li l-Italja kellha wara l-unifikazzjoni. Kien ġie Malta l-ħabta tal-1848 meta kienet fallit ir-rivoluzzjoni ta' Mazzini. Iltqajna ma' riċerkaturu storiku Franz Chappara li spjega l-esperjenza ta' Crispi f'Malta. In-nies kienu jiftakru jinżel il-Marsa jixtri l-ħut, għaw Malta kellu ħafna attivitajiet x'jagħmel. L-ewwel net kienet anke l-privatijiet. Bedi joħroġ ukoll il-gazzetta, kellu żewġ gazzetti joħroġ, la Staffetta u l-oħra kienet la Valigia. Kiteb ukoll ktieb fuq il-drittijiet tal-kuruna Ingliża fuq il-Knisja ta' Malta, insomma kien imdaħħal mhux ħażin dan. Kien minħabba l-andament storiku ta' pajjiżna li wassal biex Crispi jirritorna lejn l-Italja. Il-Knisja kienet f'saħħitha wisq, fil-fatt kienet il-Knisja u l-aktar il-Ġiżwiti. Għax Francesco Crispi kien tant kontra l-Ġiżwiti, illi rnexxielhom jagħmlu pressjoni fuq il-Gvern Ingliż biex dan italquh minn Malta. Minkejja dan il-memorja ta' Malta ġarra miegħu saħansitra meta laħaq Prim Ministru. Fil-fatt meta mar lura ma nesix il-Malta, ta' kemm il-Maltin kienu għamlu miegħu dak iż-żmien illi dan Malta, tant illi meta laq Prim Ministru ħareġ liġi illi il-Malti li jkun hemm l-Italja ittihom ukoll iċ-ċittadinanza Taljana wkoll. Aktar minn 160 sena wara, illum id-dar hija proprjetà tal-familja Welsh li damet mhux ftit biex skopriet l-istorja wara. Jiena qatt ma kont naf li Francesco Crispi kien jeżisti ngħidlek il-verità għax konna għadna ġejjin mill-Ingilterra, rajt id-dar u ġbitni, imbagħad kien hawnhekk mill-ġirien u qalli inti xrajt id-dar inħabba Francesco Crispi għattu min jaħbad. Issa mbagħad wara sirt naf il-history ta' id-dar.